L-Ajruport Internazzjonali Malti mill-erba' fetaħ għal 28 rotta oħra minn pajjiżi li skont l-awtoritajiet tas-saħħa Maltin huma meqjusa siguri mill-coronavirus. Dawn il-pajjiżi jinkludu fost l-oħrajn ir-Renju Unit, il-Kanada, il-Belġium, il-Bulgarija, l-Olanda, l-Awstralja, New Zealand, Andorra, Monaco, il-Korea t'isfel, it-Turkija, il-Ġordan, Liechtenstein, San Marino, iċ-Ċina, l-Urugwaj, il-Ġappun, l-Slovenja, it-Tajlandja, il-Marokk, il-Portugal, it-Tunezija, ir-Rumanija, il-Lebanon, l-Indonezja u l-Emirati Arab Magħquda. Din il-lista se tkun riveduta kull ġimagħtejn mill-Kummissjoni Ewropea. Matul din il-ġurnata waslu aktar minn 12 titjira minn diversi pajjiżi filwaqt li telqu madwar 8 titjiriet minn pajjiżna. L-awtoritajiet tas-saħħa qed ikomplu jħeġġu lil dawk kollha li jkunu se jsifru sabiex jibqgħu josservaw id-distanza soċjali, tintlibes maskra protettiva, kif ukoll isir il-ħasil frekwenti tal-idejn u tinżamm l-iġieni. Kien eżattament ġimagħtejn ilu fl-ewwel ta' Lulju li l-Ajruport Internazzjonali Malti reġa' fetaħ il-bibien tiegħu wara li għamel ġimgħat sħaħ magħluq minħabba l-pandemija tal-coronavirus. Dakinhar pajjiżna beda jilqa' titjiriet minn 19 il-pajjiż. Intant Net News huwa infurmat li s'issa għadhom ma daħlux cruise liners minn mindu reġgħu infetħu l-portijiet. L-ewwel cruise liners mit-tmiem tal-emerġenza medika mistennija jaslu fil-port il-kbir ix-xahar id-dieħel wara li l-kumpaniji ewlenin jerġgħu jinkludu l-port ta' Malta bħala destinazzjoni kif is-suq tal-cruises fil-Mediterran jibda jirpilja.